Anke jekk kien fil-Parlament Malti 38 sena, nar it il-perit Karmenu vella qal li kien qed iħossu anzjus jindirizza s-sessjoni plenarja fil-ħin tal-aġġornament. Fil-waqt li tar riżenja tiegħu minn membru parlamentari, il-perit Vella għamela ċara li fil-politika dejjem trid tħalli tieqa miftuħa. Għalhekk insista li tiegħu kien biss diskors ta' riżenja u mhux ta' li qed jitlaq minn post għall-aħħar darba. Min banda qed inħares b'entużjażmu biex nibda x-xogħol Imma mill-banda l-oħra rrid nirrassenja ruħi li fl-istess ħin se jkolli nitlaq ix-xogħol tal-Parlament. Karmen Uvella għamel referenza għal 38 sena li dami servi fil-Parlament, hidma li saret taħt erba Prim Ministri Laburisti differenti. Zgur li meta ġej l-ewwel darba qatt ħlomt li kont sendum dan iż-żmien kollu fil-Parlament u li se ngħaddi minn daqstant esperjenzi. Fil-waqt li l kull u għalli jinsab kontent li l prim ministru Joseph Muscat emmen fil-kapacitajiet tiegħu u nominaħ għal-Kummissarju Ewropew. Karmenu Vella għal li ħares il-qoddim għal ħames snin li ġejjin. Saħa il-kariga ta' Kummissarju Ewropew irriti rodda l-ura u rizultati fl-interess tal-Ewropej. Karmenu Vella kien fost liktar deputati b'esperjenza fil-Parlament. Dwar dan ikkumenta deputat prim ministru Louis Grek li tkellem u dwar il-karizma u l-ħiliet ta' Vella ma naqas lanqas il kumment ta' deputat laburista ġew de Bonogrek li ma vella ħadem għal bosta snin. Fil-waqt li jena nishtieqlu kull suċċess. Bdispjaċir qed ngħid għax se nitleb ħabib.